L-analista finanzjarju b'esperjenza Rodrik Psajlast Ar li l-fat li l-Komissjoni Ewropea approvat il-budget imressa mill-Gvern Malti għas-sena d u għaturija ta' fiduċja f'min prezenta l-budget. Danst arrujum wara li f'rapport l-esperti tal-Komissjoni Ewropea irremarkaw għal numru ta' miżuri li fi kliemom se l-attività ekonomika fi zmin ta' sfida globali. Tfisser fiduċja, tfisser kredibilità u tfisser illi hemm um, konfidenza. Fiduċja um, uh, fl-Istat Membru il-li għet jipprezenta Budget u fil-miri li stabiliti fil-Budget. Um, uh, tfisser uh, kredibilità fil-xoll li sar fil-Budget, f'dawk il-Mizuri li jem u l-mizuri jistaw jintlaħ u effettivament. Um, u konfidenza li b'dan uh, il-mod l-istat il membri jista' jimxil qoddim. fil li saħħa fuq il-konfidenza li dan il-rapport jati għal pajizna, b'sajla ramarka għal dak -notat -e li notat il-Komissjoni Ewropea jieġi miżuri mizuri speċifiċi li indirizzaw u u kol tal-lum fi zmin tasfidi bla preċedent. Għalli minnu nifsu dan u rapport li servi ta' stimulu ekonomiku. Komissjoni ma tħares lej wieċħat. Iġifieri ma tħares stat membru qabel ma toħroġ ir-rapporti tagħha. Um, u rapport bħal dan um, l-minta jkun pożittiv hekk. Jiena nemmen illi minnu nnifsu huwa stimulant għall-ekonomija tal-pajjiż. Jiġifieri um, bħal meta inti kollok rapport pożittiv minn rating agency nejt li fdal kas u għaktar b'saħtu. Il-Komissjoni Ewropea tkelmet u kol fuq id-dejn ta' pajizna u għalet li l-istimi taħħa u maħjar u inqas konservativ im l-gvern. Dwar dan l-għan lista finanzjarju għal li l-mizuri għet l-gvern biex wieżel l-negozju l-familji jiswa il l-flus izdaljen pozittiv u għal-fat li għedin f fejn irrati tal-interessi u ma baxi u għallura s-self u għawijħet maniġibli. Bek fizmin qasir nistaw nerġaw n-esperienzaw il-gvern bil-mizur li qed jagħmel jirnexxielu iżomm l-industrija li ma tinżilx l-industri li ma jinżlux. B'dak il-mod tista' tibrilli aktar malajr. Ek tirpilli aktar malajr, allura inti għandek iċ-ċans illi f'ekonomija ġli bħal tagħna, is-serplas tista' terġa' tmur lura għalih f'qasir żmien.